daw kienu akkużi illi setaw tefgħu lill-armata, lill-brigadier u lili u morna il-ħabs. Mhux hekk biss iżda, x'kien l-iskop warahom? L-iskop warahom kien illi jiddestabilizzaw il-pajjiż. Din kienet ir-reazzjoni tal-Prim Ministru Roberta Bela l-għadha li ġiet ippubblikata l-inkjesta maġisterjali dwar l-allegazzjonijiet ta' qtil ta' immigranti fil-konfront tiegħu tal-Brigadier u tal-Armata. Inkjesta li qalet li denunzji miftuħa mill-Laqda Repubblika u firmati mill-kellim tal-Oppożizzjoni għall-Ġustizzja Jason Azzopardi ma kinux imsejsa fuq provi. Hawnhekk il-Prim Ministru appella lil Laqda Repubblika biex ma tħallix lil min juża għal anijiet ulterjuri u tibqa' taħdem bħala soċjetà ċivili. Min jiena jrid rasi fuq platt, ngħidilhom li m'għandhomx ċans, aktar ma jiġu dawn l-attakki, aktar inkun reżiljenti, aktar inkun b'saħħti, min jimxi politika nadifa. Min jibqa' viċin in-nies, min iħobb lill-poplu Malti u għawċi, u min jibqa' jaħdem bl-interess tal-poplu Malti u għawċi, rasu ma tiġi qatt fuq platt iktar u iktar b'dawn it-tip ta' attakki li verament ma jagħmlux sens. Fil-waqt li Jason Azzopardi qal li ma jagħmel apoloġija qatt u ta' xejn, il-Prim Ministru talab apoloġija lis-soldati tal-Forzi Armati ta' Malta li minħabba attakk fil-konfront tiegħu għattaw ġimgħat tilajn u niżlin il-qorti u inkwetati fuq xogħolhom. Roberta Bela qal li l-mistoqsija issa hi x'se jagħmel Adrian Delija b'Jason Azzopardi. Adrian Delija għandu għażla. Jew ikompli ibih ruħu lil dik il-fazzjoni tal-Partit Nazzjonalista inkella l-ewwel darba jieħu pożizzjoni soda u jgħid u jiddikjara li dawn l-affarijiet huma jaċċettawx. Jekk mhux se jagħmel xejn minn dan, allura mbagħad il-poplu jkomplu jagħmel il-konklużjonijiet tiegħu fuq Adrian Delija fuq l-oppożizzjoni kif qiegħed jagħmel b'mod konsistenti. Fit-tmiem ġimgħa li matula żar il-Libja, il-Prim Ministru tenna l-pożizzjoni ċara ta' Malta fuq l-immigrazzjoni. Għamilna l-pożizzjoni tagħna b'saħħitha li Malta hija mimlija m'għandniex litteralment aħna għandna 1% tal-popolazzjoni tagħna li jikkonsisti minn immigranti irregolari. Mhux tal-li erfajna l-pistana, tal-li dejjem erfajna pis akbar minn dak li nifilħu kemm għal dak li huwa koordinazzjoni tal-operazzjonijiet ta' salvataġġ kif ukoll dak li huma immigranti irregolari li għandna f'pajjiżna. Il-Prim Ministru qal li żjara fil-Libja ikkonsolidat prinċipju ewlieni, dak li pajjiżna se jkun il-pont bejn il-Libja u l-Ewropa. Kienet żjara simbolika imma li se tissarraf ħafna u ħafna ħidma bejn il-Libja biex niżguraw ukoll li Malta tieħu trattament xieraq li jixirqilha l-istess lill-Libja u l-messaġġ li qed joħroġ mingħand it-tmexxija Libjana jasal fejn għandu jasal fl-istituzzjonijiet Ewropej. Aħna konna u se nkunu l-katalisti ta' din il-bidla. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.